Kunsill lokali mmexxi minn maġġoranza nazzjonalista f'Qatart ilu għal dawn l-aħħar snin jaħdem biex ikompli jġib il-lokalità l-qudiem fosthom anke b'ħidma fis-settur kulturali ma' villaġġi oħrajn barra mixtutna. Dan għax mexxija nazzjonalista f'din il-lokalità ħadet l-inizjattivi biex tħaddem aħjar il-fondi li tingħata mill-Gvern ċentrali. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia, akkumpanjat mill-kandidati għall-elezzjonijiet lokali u tal-Parlament Ewropew, kif ukoll mill-Viċi Kap għall-ħidma fil-Parlament David Aġus, il-Koordinatur Politiku Jean-Pierre De Bono u membri tal-Kumitat Sezzjonali tal-Partit f'Qatart. Kunsill li ħallis briga u qed jimraħ anka iktar mill dak illi timponilu li ġu allura inizjattivi li aħna neħdu pjaċir bihom għax hekk irridu l-Kunsill Lokali tagħna aħna mhux illi jkunu biss qed jimmaneġġjaw dak il-ftit li tihom il-Gvern imma li netgħu l-abbilta l-għodot illi jagħtu opportunitajiet ġodda anka residenti tagħhom. Adrian D'Elia qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li aktar kunsilli lokali isegwu l-passi ta' dan il-Kunsill, jiġifieri li joħorġu bl-inizjattivi brisq ir-residenti minflok ma' sempliċiment jimma niġjaw dak li jkun qed tihom il-Gvern. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nota kif villaġġ tradizzjonalment kwiet illum spiċċa minn l-iżvilupp eċċessiv u mingħajr pjan. Mhux għax l-iżvilupp ħażin, imma meta jkun bla pjan jagħmel ħsara. Jagħmel ħsara xi dejjaq residenti, jagħmel ħsara x ma jkunx hemm enforceability, jagħmel ħsara għax inti meta jkollok innuqqas ta' rispett ta' ċertu regolamentazzjoni, iddejjaq il dawk ta' madwarek. Għal da santu appella għal parametri aktar regolati flimkien ma' pjan ċar biex min jgħix fil-komunità ma jsofrix il-piż tal-iżvilupp eċċessiv. Adrian D'Elia tem billi appella li residenti Seraċini biex jappoġġjaw li l-Kunsill Lokali fil-ħidma tiegħu, partikolarment li l-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista ħalli jibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħhom fis-snin li ġejjin.